Wara jiem twal ta' taħdidiet tħabbar li l-Gvern u l-Unjon tal-Għalliema l-MUT laħqu ftehim dwar pakkett finanzjarju ġdid għall-għalliema u l-edukaturi kollha fl-iskejl tal-Gvern u tal-Knisja. One News jinsab infurmat li l-ftehim li ntlaħaq it-tnejn filgħodu wara laqgħa oħra ta' konċiljazzjoni se jwassal għal żidiet ta' aktar minn 20% għall-għalliema u l-edukaturi fl-iskejjel. B'reazzjoni, l-Unjon tal-Għalliema irtirat madwar 50 direttiva ta' azzjonijiet industrijali u l-istrajk li kien ippjanat għall-erba' li ġej. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo ta' ħajr lil kull min hen biex intlaħaq ftehim fuq il-pakkett finanzjarju. Huwa qal li permezz ta' dan il-ftehim se tinfetaħ paġna ġdida fl-edukazzjoni għal ġid ta' wliedna u ta' pajjiżna. Tul id-diskussjonijiet, il-Ministru Bartolo qal li l-għalliema għandhom raġun jitolbu ħlas aħjar għax professjonijiet oħra kważi rdoppjaw l-allowances tagħhom fit-12-il sena filwaqt li l-għalliema bilkemm iċċaqilqu. Il-Ministru Bartolo qal li l-Gvern rrid jassigura li l-professjoni tal-għalliema titpoġġa fuq sisien aktar sodi u li aktar għalliema javvanzaw u jiġu premjati finanzjarjament filwaqt li jibqgħu jgħallmu fil-klassi.